dejjem kelli interess f'diversi oqsma tal-arti kemm viżiva u kemm letteratura u kien progress naturali. Il-minuta tibda issa. Gilbert Kalleja, artist. Kien hemm xi proġett partikolari jew anke perjodu ta' żmien fejn verament iddefinixxa min inti bħala artist? Le, naħseb dik forsi fil-qoddim. Jiena involut kemm fil-qasam tal-pittura u d-disinn, għandi wirja Valletta Contempri, il-Belt, involut kif ukoll fil-fotografija u dokumentarju. Jiġifieri at this point għandi l-options tiegħi kollha miftuħin u toġobni li nħallihom miftuħin. Biex nerġa' nirreferi ftit għall-esibizzjoni li għandek fil-Valletta Contempri, x'nistgħu nistennew minnha meta niġu nsegwuha? Il-wirja li hemm bħalissa jisimha Gilbert Kalleja Paintings, hija miftuħa sal-24 ta' April jidhirli, u hemmhekk qed nesplora l-idea tal-ġisem jew tal-iġsma, jekk humiex umani, jekk humiex ta' annimali jew jekk humiex forom organiċi, dejjem ġo spazju. Ġifieri jekk l-ispazju huwiex fiżiku jew jekk l-ispazju huwiex psikoloġiku, mbagħad hija storja oħra. Imma dik hija l-wirja li hemm bħalissa.